Jumejn wara li tħabbru l-miżuri ta' restrizzjonijiet kontra l-COVID-19 u qal li jaqbel magħhom, il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech issa qal li dawn il-miżuri ttieħdu ta' malajr. F'intervista fuq ir-radju tal-partit tiegħu Bernard Grech kritika l-miżuri li ttieħdu mill-Gvern u l-awtoritajiet tas-saħħa taħt it-tmexxija tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci. Qed jittieħdu miżuri ta' malajr. Iżda sa jumejn ilu għal mod ieħor dwar il-miżuri favur it-trażżin tal-imxija. Iva dawn il-miżuri għandhom isiru u huma neċessarji. Naqbel hemm bżonn. F'intervista fuq ir-radju Bernard Grech infexxi attakka lill-Prim Ministru u qal li dan qed ilha pass simpatija. Ma naqax li għaddi kummenti politiċi dwar il-COVID-19 iżda naqqas isemmi x'kien jagħmelu f'pandemija. Dan bħalma f'intervista sħiħa m'għamel l-ebda referenza l-iskandlu żvelat dwar Jason Azzopardi li ma ddikjarax id-dħul tiegħu għal ħlas tat-taxxa.